Tajjeb ħafna. Mela, jiena din il-preżentazzjoni qasira sejjaħtilha hekk il-qari kritiku ta' poeżija jew kif kull darba li taqrat għal poeżija ġdida. Issa. Ħanibda bitwissija, ħanpoġġiha b'dak il-mod. Kelli diskussjonijiet twal interessanti ħafna ma' Rachel u nirringrazzja tal-ħin u tal-pariri u tad-diskussjoni. U ma nixtieqx ninsa nirringrazzja fil-fatt lil Rachel. Kif tafu jiena m'iniex speċjalizzati, ma speċjalizzajtx fil-pedagoġija. Jiġifieri dawk fostkom illi qed jistennew illi jiena se ngħidilkom x'għandkom tagħmlu fil-klassi mal-istudenti tagħkom, jiddispjaċini ma se niddiżappuntakom. Ma naħsibx illi dan huwa qasam illi jiena nista' nitkellem b'kompetenza magħkom, speċjalment għax intkom ferm iżjed speċjalizzati u imġarbin speċi f'dal qasam, imkissrin f'dal qasam, iktar għandkom ferm iżjed kompetenza u esperjenza minni. Il-qasam tiegħi huwa l-kritika letterarja kif tafu u sa ċertu punt ċerti aspetti ta' teorija letterarja u anki tal-istorja letterarja. Li se nagħmlu llum huwa li naqsam magħkom mod wieħed ta' kif tista' tanalizza poeżija. Jiġifieri sentikom l-esperjenza tiegħi. U l-esperjenza tiegħi m'iniex qed ngħid li tot iżjed minn tagħkom hija esperjenza tiegħi. U nittama li tgħinkom f'din il-diskussjoni jew biex nużaw kelma li tintuża ħafna llum f'din il-konverzazzjoni speċi dwar il-kritika tal-poeżija. Jekk isibu xi ħaġa minn dak li se ngħid utli naf li se tapplikawha fit-tagħlim tagħkom tal-letteratura. Jiġifieri dan huwa l-bidu ta' proċess speċi għalikom iktar milli prodott li tistgħu taqbduh u tużaw intom stess fil-klassi. U dan tagħmlu speċi skont ix-xogħol li se tiddiskutu, skont il-poeżija partikolari li tkunu qed tiddiskutu intom mal-istudenti tagħkom, skont l-istudenti li jkollkom qudiemkom, jiena kontinwament nitkellem ma' għalliema f'livelli differenti fis-sekondarja u anke fil-primarja, ma speċjalment fis-sekondarja, u kontinwament nisma' stejjer differenti, esperjenzi differenti, ħiliet differenti, realtajiet differenti, u għal daqstant intkom, essenzjalment intom l-esperti, intkom, u iktar intkom l-esperti tal-klassi tagħkom u tal-klassijiet individwali tagħkom. Naturalment ukoll skont ir-riżorsi li intkom ikolkom fidejkom u skont il-ħiliet u l-esperjenzi differenti tagħkom. Qed ngħid il-ħiliet differenti mhux għax hemm min għandu ħiliet u min m'għandux, imma il-koll kemm aħna għandna loqsma li fihom aħna iktar b'saħħitna minn oħrajn. Pereżempju, jaf ikollok għalliema tal-letteratura Maltija u tal-Malti illi tħossha komda ħafna titkellem dwar l-istorja ta' Malta u allura tqiegħed poeżija bħal ta' Lilian Xiberras bħal Minutira f'kuntest storiku partikolari jaf ikollok għalliem jew għalliema li hija b'saħħitha ħafna fejn tidħol fejn jitlu l-perspettivi femministi. U allura tista' tagħti interpretazzjonijiet interessanti ħafna fil-każ ta' poeżija bħal din il-poeżija li se nipprova niddiskuti fuq jiena bħal Minutira ta' Lilian Xiberras, jew poeżija oħrajn ta' Lilian Xiberras, u ovvjament anki l-poeżiji ta' poeti irġiel. Il-feminizmu mhux qiegħed għal kittiba nisa, il-feminizmu huwa mod ta' kif tħares lejn fost l-oħrajn lejn il-letteratura. Naħseb kelli nagħmel
kelli nagħmel nota oħra wkoll. Jiġifieri imma hija implikata wkoll f'dak li qed diġà, jiġifieri jiena m'iniex se nżomm lura milli ngħid ċerti affarijiet għax se jkun hemm għalliema li dawn ma jħossux li jistgħu jgħiduhom mal-istudenti tagħhom. Jiġifieri jiena mhux se nevita li nuża kliem illi naf illi ħafna minnkom jekk mhux kulħadd mhux se jużah mal-istudenti tiegħu. Jiġifieri hawnhekk aħna grupp ta' għalliema illi qed niddiskutu x'tista' tagħmel meta ikollok quddiemek poeżija u titaqra tinterpreta b'mod kritiku. Kif dak l-arfien li aħna nibnu bejnietna bħal meta l-għalliema jkunu qed jitkellmu bejniethom fl-istaff room jew qed jikkomunikaw bejniethom ma nafx fuq sit soċjali jew meta jkunu qed jaraw noti fuq siti differenti li għandna għad-dispożizzjoni tagħna. Dik id-diskussjoni m'għandix tkun marbuta jew limitata minħabba dak li effettivament inti se tgħid lill-istudenti. Jiġifieri li naqraw lil Lillian Xeberras bħala kittieba feminista ma jfissirx li aħna se niddiskutu l-istorja tal-feminiżmu f'Malta, il-relazzjoni ta' Lillian Xeberras jew is-sem ta' Lillian Xeberras ma nafx pereżempju fil-Partit Komunista Malti, eċetera, eċetera. Imma il-fatt li aħna nafuhom dawn l-affarijiet li nkunu ddiskutejnihom bejnietna li nkunu qrajna fuqhom, jien naħseb li jgħinna biex bil-lingwaġġ adattat fil-kuntest adattat illi intkom tafuh ferm iżjed milli nafu jiena għax kulħadd jaf il-kuntest individwali tiegħu iktar minn min mhux qiegħed jgħix dik l-esperjenza, intkom mbagħad tistgħu tadattawh għal kuntest partikolari tagħkom. Għalhekk qabel xejn nixtieq nirringrazzja l-laqda tal-għalliema tal-Malti minħabba l-ħidma li qed tagħmlu biex iġibu lill-għalliema flimkien, naħseb xi ħaġa importantissima. Aħna kif tafu trabbejna jien naħseb iktar minnkom minħabba l-età f'sistema edukattiva li imbuttat ħafna l-individwaliżmu u allura meta bħala studenti irawmuna fl-individwaliżmu mhux faċli mbagħad bħala għalliema mbagħad inkunu nies li iffittxu li jaħdmu flimkien ma' oħrajn. U allura naħseb li l-għaqda tal-għalliema tal-Malti kulħadd għandu jinkoraġġiha u jagħtiha l-appoġġ kollu tiegħu għaliex hija għaqda li temmen fil-prinċipji l-iktar fundamentali naħseb jien tal-edukazzjoni u anke ovvjament tal-fatt li l-għaqda tal-għalliema tal-Malti qed tiġib l-istudji tal-Malti il-qudiem. U fuq kollox nixtieq nirringrazzja lilkom tal-ħidma tagħkom bħala għalliema tal-Malti għax tagħmlu xogħol imprezzabbli, mhux dejjem apprezzat, ġieli anki minn dawk l-oqsma illi suppost iktar u iktar japprezzaw ix-xogħol tagħkom, jien napprezza immensament ix-xogħol tagħkom, naħseb illi aħna midjunin lejkom u mhux qed ngħid hekk għax qed nuża xi tip ta' mekkaniżmu retoriku, serħu raskom, verament napprezza u fej jiena u d-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti nistgħu ngħinu b'xi mod kif tafu mhux biss lesti li ngħinu imma kuntenti li ngħinu u nieħdu pjaċir illi nkunu qed nagħtu is-sem tagħna wkoll fil-ħidma tagħkom. Normalment jien nuża dal-ktieb. Again, minix speċjalista tal-pedagogija, ma dal-ktieb vera jogħġobni. Teaching the Art of Poetry ta' Wormser u Cappella, wieħed minnhom huwa kritiku li huwa poeta.
Per eżempju, affaxxinani il-fatt li tal-ktib jibda l-ewwel kapitlu huwa fuq ir-ritmu. Mhux fuq il-ħsieb, mhux fuq il-messaġġi, mhux fuq kemm nistramba fuq ir-ritmu, inkredibbli. U meta jitkellem fuq ir-ritmu, jitkellem fuq il-ġisem. Jgħid li l-poeżija hija xi ħaġa li il-kelma propja li jużaw hija viscerali, visceral. Il-poeżija hija xi ħaġa viscerali għax tidħol fil-ġisem u tgħixha b'ġismek speċi. Hija xi ħaġa, jiena hekk użajt wieħed mill-ħafna verbi straordinarji li għandna bil-Malti. Speċjalija l-poeżija isseħħ f'ġisimna, mhux f'moħħna, mhux ma nafx f'xi teorija imma sseħħ f'ġisimna. U ovvjament aħna ma nkunux kuntenti meta poeżija tibqa' biss qisu attività ċerebrali, attività tal-moħħ qisha xi tisliba, jew qisu xi eżerċizzju intellettwali akademiku li trid issib il-metafora hemm, is-similitudni hemm, l-allitterazzjoni hemm, l-assonanza, l-konsonanza, r-rima, il-vers, it-tip ta' metru li qed jintuża, eċċetera. Dawn huma importanti, imma huma importanti għax jieħdu sehem fil-ġisem tal-poeżija, huma il-partijiet essenzjali, fundamentali, għandhom funzjoni fundamentali fil-poeżija, imma mhumiex il-ġisem tal-poeżija, flimkien jiffurmaw il-ġisem tal-poeżija. U naturalment id-diskussjoni nixtieq nagħmel magħkom hija propju fuq kif jaħdem dak il-ġisem tal-poeżija u kif nistgħu niddeskrivuh, kif nistgħu ninteraġixxu miegħu, kif nistgħu nitkellmu fuq essenzjalment b'mod kritiku, b'mod intelligenti, imma anki b'mod passjonali, b'mod emozjonali billi nħallu l-emozzjonijiet tagħna jitkellmu. Rachel semmiet li ħafna l-kwistjoni tal-effett illi l-istudenti jridu jiktbu fuqu meta janalizzaw poeżija, speċi inti sibt metafora. Issa għajd li fuq l-effett ta' din metafora, jew għajd li fuq l-effett ta' din l-għażla ta' kliem. Per eżempju, jien minnhom Lilian Xiberras fil-poeżija tagħha bħal Minutira tuża frażi minflok tuża nom. Aħna nitrabbew jekk niftakar sew. X'inhu l-effett tagħha din? Issa għall-istudenti din hija sfida u nixtieq naqbadha lejn l-aħħar tal-preżentazzjoni qasira tiegħi. Imma la semmejta aħna u nitrabbew għalija hemm moviment fi dik, għalija hemm proċess, għalija hemm esperjenza konkreta ħajja umana, għaliex huwa verb. Hija qed tuża verb. Minflok qed tuża nom, qed tuża verb, qed tuża azzjoni, qed titkellem mhux fuq it-tfulija bħalli kieku it-tfulija hija pakkett magħluq jew ritratt biex nużax biha li tużaji, jew memorja, idea astratta, li hija titkellem fuq verb. It-tfulija mhix xi ħaġa li tippakkja u tqiegħda f'kexxun. It-tfulija hija xi ħaġa li tgħixha. U l-poeżija tissuġġerixxi ħafna minkejja li tajt tista' tgħid bil-kontra li t-tfulija nibqgħu ngħixuha. Naħseb din hija waħda mill-kontradizzjonijiet ta' din il-poeżija, naħseb hija waħda mill-kontradizzjonijiet tal-poeżija għax il-poeżija tgħix mill-kontradizzjonijiet, tgħix bil-kontradizzjonijiet. Għaliex? Mhux biex tkun tqila, biex tkun antipatika, biex tkun misterjuża, imma x'il-bnedmin jgħixu bil-kontradizzjonijiet aħna. Aħna l-ħin kollu ngħixu l-kontradizzjonijiet. Il-ħin kollu. U għal dawk li ma jafux dan il-ktieb ta' Wormser u Cappella, ktieb li min għandu kont mal-Università
għandu aċċess ħieles u bxejn għalih kollu minn oxtra sa oxtra permezz tal-ProQuest. Ġifieri kemm titlu fil-sit tal-librerija tal-Università tiktbu Teaching the Art of Poetry u effettivament għandkom aċċess għal-ktib kollu. Dan huwa il-ġabra tal-elementi kollha li hemm fil-ktib. Mela, il-kelma li jiena tajt ta' kulur differenti, rhythm, imma mbagħad innutaw eżatt wara sound baqa' fuq il-ħoss, mbagħad line, syntax, etc. Vera ktib importanti, għalija ktib effettiv. Tgħidli huwa ktib effettiv għax ma ngħidx kod boħrajn, possibbli, jiena nista' nitkellem biss kif għattilkom fuq l-esperjenza tiegħi. Imma llum anki għaliex ikolli bżonn speċi naqra affarijiet oħrajn meta nitkellem fuq suġġett, iżu dejjem inħoss il-ħtieġa li naqra qabel ma nitkellem. Għażilt li nuża ktib differenti li huwa dan fil-fatt huwa sensiela ta' kodba u l-edizzjoni, ċe il-volum li qed nuża jiena jidher li huwa volum numru 19, hemm volumi differenti. Dan huwa sensiela ta' kodba li naħseb illi għalkemm mhuwiex maħsub biex jgħinek tal-poeżija lill-studenti tas-sekondarja tal-aħħar 3 snin tas-sekondarja, naħseb li huwa ktib li jgħinna ħafna biex inħejju ruħna biex imbagħad nagħlmu l-poeżija lill-istudenti li jkunu qed jitħejjew biex jagħmlu l-eżami tal-Malti fil-livell tal-ċess tas-sekk. U dini allura deskrizzjoni qasira, bażikament il-ktieb volum 19 il-volum qed nuża jien. Bażikament dan il-ktieb issa ħajoffri metodu u jiena ħanidħol issa sew fil-metodu punt wara l-ieħor. Huwa mibni fuq analiżi dettaljata imma organizzata ħafna ta' 15-16 il-poeżija. Jiena ħares li wieħed minn daw il-ħafna kodba u hemm ħafna, ġifieri hemm 20 ta' kodba jew 10 ta' kodba ta' volumi f'din is-sensiela. Mela, il-metodu propost huwa dan li ġej. Jiġifieri, fl-analiżi ta' poeżija partikolari, ta' kwalunkwe poeżija ġifieri, il-iskema li jipproponu għal dan il-ktib tagħhom l-edituri, l-kontributur ta' dan il-ktib, huwa li nimxu b'din is-sekwenza. Issa, tpoġġi il-biografija fil-bidu, jew eżatt wara l-introduzzjoni, issa dawk kollha ħanitkellem fuqhom waħda sewwa. Tpoġġi it-temi l-ewwel, tpoġġi l-istil l-ewwel, tpoġġi l-kuntest storiku l-ewwel, tibda għax tista' tistimula iżjed lill-istudenti b'xi adattament li jkun sar ta' dik il-poeżija. Jien naf tibda b'intervista li saret ma' Lilian Xiberras li fija titkellem fil-fatt hemm sensiela ta' intervisti li d-Dipartiment tal-Malti kien ikkummissjona, kienu ħadu ħsiebhom Bernice Magro u Sefora Franca Lanza u fost l-oħrajn intervistaw Lilian Xiberras tibda minn hemm biex turjhom lil din il-kittieba għax kif jgħidu ħafna li ma l-istudenti jaħsbu li l-poeti huma kollha mejtin speċi u jgħixu f'dinja li m'għandax jgħix taqsam mad-dinja tagħna. Dik fidejkom, naturalment, għax hemmhekk deħlin speċi fil-għażliet pedagoġiċi illi intkom tqisu li huma l-aħjar l-iktar effettivi fil-klassi partikolari tagħkom. Was probabbli intkom tadattaw anki l-metodu tagħkom skont il-klassi differenti li jkollkom.
anki jekk ikunu fl-istess livelli u fl-istess sena. Imma din hija speċi il-prerogattiva tagħkom. Jien jinteressani illi xin il-kelma li niġġustifika l-għażla ta' dawn l-elementi kollha, imma naturalment imbagħad jiddependi x'tip ta' prominenza ta' tihom. Issa niġu għalihom, mela għandek l-introduzzjoni, meta ngħidu introduzzjoni issa nispjega, imma bażikament fuq x'inhi l-poeżija, x'inhuma l-affarijiet li jissemmew fil-poeżija. Bħal minu tira mhijiex fuq il-tibdil fil-klima, bħal minu tira mhijiex poeżija fuq l-inġenjerija ġenetika, mhijiex fuq il-ġlidiet politiċi jew pseudopolitiċi f'Malta, mhijiex fuq ir-reliġjon, hija fuq il-passaġġ ta' żmien, l-ansjetà li joħloq il-passaġġ ta' żmien minn fuqna, l-ansjetà li toħloq in-nostalġija tagħna għat-tfulija, dawn huma temi. Mela l-introduzzjoni se tħares lejn dak it-tip ta' temi, temi bħal daw. Biografija. All right, aħna inqtajna minn dak it-tip ta' kritika impressjonistika illi kienet tiddomina qabel ma waslet il-figura b'saħħitha konvinċenti ta' Oliver Frigieri fis-snin 70, qabel kien hemm ħafna kummenti impressjonistiċi li fihom suppost min kienet jikteb dwar poeżija partikolari iktar kienet jitkellem dwar min kiteb il-poeżija u fiex jemmen il-poeta li kitibha dik il-poeżija, jew iktar u iktar fiex jemmen min qed jaqra dik il-poeżija. Aħna mhux qed nissuġġerixxi nersqu lem naturalment. Imma naħseb il-fatt li inti jkollok idea ta' min qed jikteb il-poeżija, tal-persuna li qed tikteb din il-poeżija, tal-poeżiji l-oħrajn li kitbet, tad-dinja letterarja li l-poeżija li qed naqraw hija parti minnha, tal-perjodu storiku li fiha li fih qed tinkiteb din il-poeżija. Dawn huma kollha relevanti u sakemm ma jbeduniex iktar milli hemm bżonn minn dak li effettivament qed nanalizzaw il-poeżija, sakemm jgħinuna biex naqraw il-poeżija, huma mhux biss naħseb jiena ta' għajnuna, mhumiex biss forċina għal qari tagħna, imma huma fundamentali għal qari tagħna. Okay. Il-poeżija fil-qosor, it-temi li hemm fil-poeżija naturalment fil-plural, u din hemm enfasi fuqha anki fil-silabu l-ġdid illi jiena tajtu daqqatajn bl-għajnuna ta' Rachel għax hemm indikazzjonijiet ċari, jiġifieri ħafna minn dawn l-affarijiet li qed insemmi jien, apparti li tafuhom intom, jgħidhom ukoll is-sillabu. L-analiżi tal-istil, naturalment, il-kuntest storiku. Il-kuntest storiku mhux biss tal-persuna li kitbet il-poeżija, mela mhux biss il-fatt li Lilian Xeverras le bdiet tikteb il-poeżiji tagħha twildet wara l-gwerra bdiet tikteb il-poeżija u tippubblika l-poeżiji tagħha fis-snin 70. Mhux biss dak il-kuntest storiku, ma anke il-kuntest storiku tal-poeżija. Il-poeżija fl-imma żmien hija ambjentata. Għax mhux bil-forsi ikunu l-istess. Naturalment. Għandna wkoll riżorsi straordinarji li ħafna mill-kritiċi ta' qabilna, inkluż Prof. Frigieri, ma kellhomx. Anki Prof. Serracino Nglos. So għat insemmi
kritiċi importanti, kritiċi autorevoli, kritiċi illi kienu mħejjin sow għal dak li għamlu. U il-risorsi li għanna fidejna l-lum inkludu, per eżempju, li nistaw naraw reċensjonijiet li ġew pubblikati ħafna snin ilu. Nistaw naraw kitbiet, per eżempju, permezz tal-OER tal-Università, tal-katalgu, tal-librerija tal-Università, permezz tal-mezzi elettroniċi, insomma, li toffrinna l-Università. Għanna nistaw naqraw dak li kitbu l-awturi tagħna f'snin 30, 40, 50, etc. U nibqgħu ġejjin sal-lum f'rivisti bħal Leħen il-Malti, etc. Dan l-aħħar saħansitra għandek gazzetti bħal In-Naħla u Il-Ħabib li ġew id-digitalizzati, inkredibbli, ġifieri tista' tmur u tara l-ewwel ħarġa tal-Ħabib li fiha deret l-ewwel poeżija bil-Malti ta' Dunkar 1912. Daw kollha ġew digitalizzati u kollha tista' tfittex fihom għax huma ġew digitalizzati bl-OCR. M'hemm skużi, illum għandna ħafna riżorsi. Nirrepeti, issa intkom tafu jekk daw humiex affarijiet li se tużaw għalikom biex tħejju għal-lezzjoni jew effettivament humiex affarijiet li se tużaw fil-lezzjoni. Naturalment semmejt il-Dunkar ma xem taqsima sħiħa ta' sillabu illi hija marbuta mal-figura ta' Dunkar u mal-pubblikazzjoni tiegħu. Tistgħu taraw pereżempju il-kuntest editorjali li fih ġew ippubblikati uħud jekk mhux il-poeżiji kollha li għandkom fis-sillabu. Hemm xi kritika ippubblikata diġà marbuta ma' dik il-poeżija jew marbuta ma' dik il-poetessa, ma' dak il-poeta. Saru adattamenti jew interpretazzjonijiet b'mezzi oħrajn, sar xi film, pereżempju il-poeżija li qed tiddiskutu hemm verżjoni filmika, ċinematografika, jdola li tridu diġà li saret mill-istudenti tal-MCAS, per eżempju, u kif interpretawa, taqblu ma l-interpretazzjoni tenkom biex taqraw dik il-poezija, għax verżjoni ngħidu audiovisiva hija wkoll interpretazzjoni. Tagħti fil-moment, anki qari huwa interpretazzjoni, jekk jien nisma' lil Xeberra staqra l-poeżija tagħha bħal minnu tira, diġà kif tiftaħ ħalqa qed tagħti ton, qed tiddeċiedi ton li aħna ma nisimgħux. Aħna ma nisimgħux fiżikament fil-poeżija, sakemm ma nisimgħux il xi ħadd jaqra, aħna noħolqu it-ton tagħna. Jiġifieri anki sempliċement qari, anki tisma' l-Filip Farrugia Randon jaqra poeżija ta' Oliver Friġġieri, anki dik hija interpretazzjoni. Avolja mhux qed jagħmel analiżi kritika tagħha. Hemm suġġetti marbutin ma' dixxiplini oħrajn li jgħinuna biex naqraw din il-poeżija li għandna qudiemna, kwalunkwe poeżija li għandna qudiemna. Jien naf pereżempju hemm xi ktieb tal-istorja, hemm xi kunċetti xjentifiċi li jgħinuna fil-qari ta' din il-poeżija għal ħafna snin. Intkom iddiskutejtu ta' Fjura u Ibni Kamra ta' Immanuel Mifsud li deret fi ktieb dwar il-tibdil fil-klima. Kun interessanti li anki tiddiskuti mal-istudenti dak li qed jiddiskutu probabbilment f'suġġetti oħrajn dwar it-tibdil fil-klima, għaliex il-poeżiji mhumiex maqtugħin mid-dinja huma jekk xejn interpretazzjoni tad-dinja, riflessjoni fuq id-dinja, għejxien mill-ġdid tal-esperjenzi tad-dinja. Qed nirrealizza li l-ħin verament qed jiġri. Xebħ u differenzi ma' kitbiet oħrajn. Din il-poeżija
tixbaħ poeziji oħrajn tal-istess awtur, tal-istess awtriċi, tixbaħ jew hija differenti ħafna minn poeziji oħrajn li qed tagħmlu fl-istess sillabu, kif qed jinterpretaw tfulija kitbiet oħrajn. U x'tista' taqra wkoll wara li tkun qrajt din il-poeżija. Mela, l-iskema li qed jipproponu f'dan il-ktieb hija tibda b'din. U l-introduzzjoni hija ħarsa ħafifa lejn il-poeżija. Meta u fejn deret l-ewwel darba. Skużawni, fil-fatt il-poeżija fil-qosor dak li qed spjegajt qabel bħala l-introduzzjoni fil-fatt huwa imniżżel fit-taqsim mal-poeżija fil-qosor. Mela, l-introduzzjoni x'inhi? Ħarsa ħafifa lejn il-poeżija in ġenerali iva dik iva, meta u fejn deret l-ewwel darba r-reputazzjoni tagħha bħala xogħol letterarju, użajt il-kelma reputazzjoni għax użawha l-awtur ta' dan il-ktieb, anki jekk normalment reputazzjoni nużawha ma' persuni, mhux ma' kodba, stajt użajt il-fama, stajt użajt kif intlaqet. Sewwa. Xi imma oġbitni l-kelma reputazzjoni għax qed titratta il-poeżija bħalli kieku persuna, bħalli kieku oġġett ħajja ngħidu hekk. Xi kontroversi li seta' kien hemm marbutin ma' dan il-xogħol, konflitti ewlenin jew temi fih dan il-poeżija, dik tkun l-introduzzjoni. Il-biografija tarif bażiku dwar il-ħajja tal-poeta jew tal-poetessa, dawk l-avvenimenti l-ġrajiet u l-waqtiet fil-ħajja tal-poeta jew tal-poetessa li ispiraw il-poeżija. Jiġifieri iva forsi interessana li Lillian Xiberras kienet librara u kienet bibliotekarja u kienet esperta ta' dan il-qasam, imma probabbilment jinteressana iżjed forsi xi punti dwar it-tfulija tagħha, dwar kemm kienu aħwa fil-familja, fejn kienu jgħixu, f'liema perjodu, forsi x'tip ta' skola marret, għaliex huma aktar marbutin daw id-dettalji biografiċi mal-poeżija li pereżempju f'dan il-każ se niddiskuti jiena. Se nagħti ħarsa qasira liha. Poeżija fil-qosor. Mela deskrizzjoni tal-ġrajiet ewlenin li jissemmew fil-poeżija. Issa din fil-verità għalkemm jienet ngħid fil-qosor fil-ktieb hemm diskussjoni pjuttost fit-tul, meta jgħidu il-poeżija fil-qosor, summary of the poem speċi, il-kelma li jużaw huma hija summary. Fil-fatt hija ħarsa fil-qosor lej kull parti tal-poeżija, nsemmi hawnhekk fit-tieni punt, qed tarawha hawnhekk fit-tieni punt. Jiġifieri intkom diġà tinterpretaw il-poeżija billi tiddeċiedu kif se taqsmuha f'partijiet. Sewwa. U meta ngħid partijiet naturalment mhux qed ngħid strofi, l-ewwel jista' jkollok strofa waħda. It-tieni net il-poeżija mhux bil-fors tkun pereżempju tematikament jew fejn jitlu ġrajiet li tirrakkonta maqsuma fi strofi. Jaf ikollok 3 strofi dwar episodju wieħed, jew dwar emozzjoni waħda, jew dwar perspettiva waħda. U mbagħad ikollok strofa waħda dwar xi ħaġa differenti. Mela hemmhekk diġà tinterpretaw. Imma hemm metodu, speċi waħda mill-affarijiet li tistgħu tgħidu. Tistgħu tagħmlu. Istudenti jistgħu jekk jeħlu, aħna ħafna drabi ikollna poeżija qudiemna. U tista' tkun poeżija li toġobna ħafna. Anzi, ġieli iktar ma toġobna iktar ninfixlu qudiemna. Ma taf minn fejn se nibda. U daw kollha indikazzjonijiet ta' imkejjem possibbli, ta' angoli possibbli li minnhom tista' tibda. Qatt ma tista' taqbad poeżija kollha f'salt. Dejjem trid
tibda minn dettal, minn angolu, le minn perspettiva, minn emozzjoni, minn vers jekk tridu. Jekk tridu, dan l-eżerċizzju li l-istudenti jaqsmu l-poezija f'biċċiet, anki jekk jista' jkun eżerċizzju komplikat ħafna, dik kif se naqsam ma' speċi. Din kollha marbuta flimkien, kull vers, kull kelma hija marbuta mal-oħra. Iva, ma kieku kellek taqsama, tgħid dil-parti tagħmilha ma' din, jew l-istrofi, 3 strofi pereżempju ta' bħal f'minutiera minnhom infushom huma taqsim tajjeb ngħidu tal-ġrajiet ewlenin jew tal-ġrajiet fis-sens ta' dak li qed jiġri fil-poeżija. Jew it-3 strofi ma jirriflettux 3 momenti importanti, jew 3 ġrajiet, 3 avvenimenti importanti fil-poezija. Naturalment u batem il-kwistjoni ta' temi li hija kwistjoni importanti ħafna. Wow, naħseb l-importanti li inħallu il-kelma immaġinazzjoni mhix il-kelma adattata hawnhekk imma l-intuizzjoni tmexxina. Inti meta tħares lejha poeżija, wara li tkun qrajta, forsi darba darbtej, m'hemmx għalfejn tkisser rasek fuq xi qed titkellem. Ma nafx fuq żmien, ma nafx fuq it-tfulija, fuq il-nostalġija, fuq il-ritratti, fuq il-memorja, fuq xi qed titkellem, fuq l-arloġġi. Ir-risposta naturalment għal din il-mistoqsija hija qed titkellem fuqhom kollha. Qed titkellem fuq il-moħħ iva wkoll. Daw kollha temi, kollha trufijiet, jew kollha biċċiet, jew kollha partijiet li minnhom tista' tibda d-diskussjoni tiegħek. Naturalment, jien konxu li għandkom sillabu, għandkom ħafna xogħol, xittella, hemm ħiliet oħrajn li tridu tiddiskutu, hemm is-smieħ, hemm il-kidba, eċċetera. Il-qari naf, dan kollu. Għalhekk intkom dejjem tridu tapplikaw dak li qed niddiskutu bejnietna għar-realtà partikolari tal-klassi. Imma il-preparazzjoni tagħkom mhux bil-fors tkun limitata naturalment daqs il-ħin tal-klassi jew daqs l-udjenza li jkollkom qudiemkom u meta ngħid udjenza limitata qed ngħid tifla ta' 13-il sena mhux se tkun qrat daqs għalliema ta' 30, 35, 25, 45, 50 sena, naturalment dak limitu, le? Ovvjament tifla ta' 13-il sena jew tifel ta' 13-il sena għandu mbagħad vantaġġi illi ma nafx bħali ta' 55 m'għandux il-mod kif ħares lejn ir-realtajiet li qed jinbidlu, eċċetera. L-istil. Issa il-sillabu naturalment jidentifika il-tekniki, il-mekkanizmi, l-għodot għajdunhom li tridu li l-istudenti jridu jkunu kapaċi jidentifikaw u janalizzaw. Naturalment dan jista' jispiċċa eżerċizzju ċerebrali ħafna tal-moħħ, kważi eżerċizzju xjentifiku. U naf li uħut mill-għalliema jiddejqu illi jispiċċa hekk. Però importanti li l-istudenti jkunu kapaċi identifikawhom biex eventwalment ikunu jistgħu janalizzawhom u janalizzaw anki l-effett li dawk it-tekniki, dawk l-għodot, dawk il-mekkanizmi qed iħallu anki fuqhom. Ġifieri kif taffettwani din il-metafora x'inħoss meta naqra nħoss dwejja, inħoss diżappunt, inħoss frustrazzjoni, inħoss ferħ, inħoss sodisfazzjon, x'inħoss? Issa, is-sillabu din isemmiha,
U l-postmodernizmu fil-fatt poġġejtu fil-parentesi għaliex mhux imsemmi fil-sillabu, imma romantiċiżmu u l-modernizmu kif tafu jissemmew. Naturalment il-letteratura tagħna ma waqfitx hemm, nirringrazzjaw l-Alla, imma nirringrazzjaw l-Alla li għandna l-romantiċiżmu u l-modernizmu, u għandna realizmu wkoll, u għandna elementi oħrajn li ma jitlux, għandna romanz gotiku, romanz popolari tal-fax, għandna ħafna affarijiet. Fejn tidħol poeżija naħseb għandna primarjament dawn it-tliet isu movimenti ewlenin. Għandna l-poeżija tad-daħ ukoll, hemm l-epigrammi, hemm l-limerikki, ma mhux qed niddiskutuhom hawnhekk. Uħud mill-mistoqsijiet li jissemmew fis-silabu mhux faċli, jiġifieri jiena naħseb f'ċerti aspetti insiba diffiċli kieku poeżija ta' George Borch nidentifika ix romantika, ix moderna u niġġustifika dik l-għażla. Jiġifieri jiena nifhem id-diffikultà hemmhekk, imma il-punt huwa ġenerali speċi, ħafna drabi il-vokabolarju u anki tematika jikxfuh il-perjodu u l-ġeneru letterarju speċi li b'mortu mal-poezija partikolari. Jiena naħseb li t-lezzjat ikunu biżżejjed biex il-lesti. Il-kuntest storiku, hemm punt hawnhekk vera interessanti. L-għanet żammejt il-kelma li jużaw huma l-klima. Għanna normalment nużaw kontest, il-perjodu, il-klima soċjali, klima toġobni, l-atmosfera, l-bordata. Il-klima soċjali, politika u kulturali li fija eħxu l-awturi u l-awtriċi u fija nkitbet il-poezija. Dik semmenja, deskrizzjonijiet ta' ġrajiet storiċi, aspetti relevanti tal-ħajja kuljum fil-kultura li fija nkitbet il-poezija, u s-sensibilitajiet artistiċi u letterarji tal-epoka li fija nkiteb ix-xogħol. Jekk il-poeżija tkun antika, tajjeb li jkun hemm informazzjoni dwar iż-żmien li fih kellha tiġi dik. Il-kultura, skużawni, li fija nkitbet il-poeżija. Iż-żmien li fih nkitbet sewwa. Hemm punt ieħor li tant ħarab il-ħin li nibża li jekk ma naqbadx nsemmih nista' nħallih barra. Ir-relazzjoni bejn iż-żmien li fih inkitbet il-poeżija, li fih hija ambjentata l-poeżija u llum. Allura, x'ix relazzjoni hemm bejniethom? X'tip ta' relazzjoni pereżempju għandna llum maż-żmien u mal-ħin li hija differenti relazzjoni milli kellha pereżempju Lilian Xiberras fil-poeżija. Hemm relazzjoni differenti li hemm ċerta immedjatezza lil-lum li tawna il-mezzi teknoloġiċi illi ta' qabilna ma kellhomx. Ġifieri jekk huma kellhom ansjetà biż-żmien, aħna llum għandna ansjetà bil-ħin, le? Ħanaqbiżatin għax iddiskutejta wkoll. Jista' jkun hemm pereżempju poeżija li ġiet immużikata. Xi ħaġa li tistgħu tiddiskutu, poeżija ta' Oliver Frigieri pereżempju minn Fins Fabri. Daw ftit jew wisq semmejthom ukoll. U eżatt dan kien il-punt ix-xekk u differenzi mal-lum. Għax aħna l-poeżija qed naqraw għall-lum. Jiġifieri għalxejn nippruvaw nirħebbew wara il-kontestualizzazzjoni storika li Ġwan Mamu se naqraw illum. Avolja kiteb 9 sen ilu issa, imma llum qed naqrawh u ma nistgħux naħarbu mill-fatt li qed naqrawh illum, li qed naqrawh illum, li s-sensibilità tagħna, li l-kultura tagħna hija tal-lum.
U l-arfin tagħna tax-xjenza huwa l-arfin tax-xjenza tal-lum, firri aħna napprezzaw il-fatt illi ma nafx fil-każ ta' Mamo pereżempju illi Edison kien għamel skoperti importanti jew li saru skoperti importanti fil-qasam xjentifiku. Ma nistgħu probabbli irridu nagħmlu l-isforz li nifhmu Malta rurali ħafna, assolutament mhux industrializzata ta' żmien Mamo, kemm setet tara id-dinja ta' New York bħala dinja aljena prattikament. U mbagħad x'inhu ma l-affarijiet li sta taqra wara l-poeżija li jistgħu jgħinuk anki biex tapprezza dik il-poeżija biex taqra aktar fil-fond għax sta taqbad poeżija ta' Sylvia Plath, per eżempju, jew kitba, jew romanz ta' Lilian Xeberqas biex tapprofondixxi, jew taqbad il-ktib tagħha Klessidra, per eżempju. U din il-poeżija jiena ltqajt magħha l-ewwel darba fi Klessidra, jiena naħseb hemm ġiet ippubblikata. U nixtieq ngħidilkom di scoop sewwa għal min ma qarax l-intervist. Le, laqas fl-introduzzjoni tiegħi għal dal-ktieb miqiegħda, jien peress li ktibt l-introduzzjoni għal ktieb u dan ma ħareġ il-ktieb fil-fatt għax dan ma kitbet l-introduzzjoni tiegħi, għalhekk Paul Schwierer fil-reċensjoni tiegħu jikteb 2013 imma l-ktieb ħareġ fl-2014. Dil-poesija nista' ngħidilkom inkitbet fi-30 ta' April 2008 hekk. Mhux importanti ħafna, imma nkitbet pjuttost riċentement, seklu 21. Mhix waħda mill-poeżiji ta' Lilian Xeberqas ta' snin 70, per eżempju, tipo il-ballata tal-ballata, li hija poeżija radikali, rrabjata, kontestatorja ħafna. Żmien differenti, perjodu differenti. U allura jiena għażel nitkellem fuq din il-poeżija anke għaliex ktibt daħla għall-ktieb tagħha li fiha kolli ngħid ma semmejtx lil din il-poeżija, ma semmejt poeżiji oħrajn li huma simili, probabbilment għalhekk ma semmejtx lilha. Kienet saret reċenzjoni, kien kiteb reċenzjoni Paul Schwierer, dawn huma siltiet mir-reċenzjoni li sibuhom online faċilment, hawnhekk hawn saħansitra l-indirizz fuq l-internet jien bad żewġ paragrafi mid-daħla tiegħu aw mill-reċenzjoni tiegħu għaliex hawnhekk qed jitkellem fuq it-tfulija. Laqasu fil-fatt ma jsemmiha din il-poeżija partikolari, imma ovvjament isemmi t-temi uħud mit-temi tal-poeżija. Mela din hija l-poeżija li semmejt fil-bidunet, naf li kważi spiċċali l-ħin, araw di l-aħħar vers tal-ewwel strofa biex nsemmu ħaġa waħda. Araw x'jagħmel, jiġifieri, skużawni, araw x'tagħmel il-poeżija, araw x'tagħmel Lilian Xeberqas. Bħal minnu tira ta' arloġġ li waqaf jaħdem. Skużawni, qed nipprova naġġel u tlift it-ton. Bħal minnu tira ta' arloġġ li waqaf jaħdem moħħi, bla ma nitolbu iterraq lura fis-snin moddija fejn jgħix għal ftit il-kennu l-għoża ta' tfulija u l-ġabra u l-għaqda u t-timbix ta' aħna u nitrabbew. Issa, hemmhekk għandha sensiela ta' nomi le għandha ken, għandha għoża, tfulija, ġabra, għaqda, timbix. Mhix naturalment anki grammatikalment mhix stramba mhux tas-soltu li tispiċċa din effettivament din sentenza sewwa ta' aħna u nitrabbew, imma setat kitbet faċilment ta' tfulitna jew ta' meta konna żgħar, imma tuża din il-frażi li kważi tikseb funzjoni nominali sewwa. Dawk il-lingwisti fostkom, dawk li huma aktar mitħla tal-lingwisti naħseb li taqblu miegħi le għandha kważi funzjoni nominali hemmhekk, kważi nom. Imma huwa verb.
Għax it-tfulija hija xi ħaġa ħajja li xi ħaġa li mhux biss għexet, ġarbet, imma li għalija f'din il-pożija minkejja li tippreżenta bħala xi ħaġa li għaddiet fil-fatt għadha qed tgħixha. U hemm poeżiji oħrajn fil-ġabra klessidra. Versi ta' żmien maħrub, sewwa huwa il-kontinwazzjoni tat-titlu. Hemm poeżiji oħrajn f'din il-ġabra li jaqbdu l-istess temi, sewwa tal-preżenza ta' din it-tfulija li għaddiet, din il-kontradizzjoni tipika tal-poeżija. U issa li minn 7 bqajna 2 qed titkellem fuq l-aħwa nassumi jew il-membri tal-familja kollha. It-tifkiriet saru hemmhekk interessanti tidħol dik ir-riċerka li nkunu għamilna speċi dwar il-biografija tagħha hemmhekk rilevanti. Mhux biex noqogħdu nitkellmu aktar fuq Lillian Xiberras u l-familja tagħha milli fuq il-poeżija, imma għax dak id-dettalji jgħinna biex napprezzaw iżjed il-poeżija. Imma naħseb iktar importanti minn hekk huwa il-fatt li issa li minn 7 bqajna 2 hija stqarrija ta' dieqa x'inhu l-effett ta' dak il-vers. Għalija, jien x'inħoss jiena Adrian, jien inħoss dieqa, jien inħoss diżappont, jien inħoss il-niket profond le ta' persuna li mhux biss tilfet 5 mill-membri tal-familja tagħha li għexet, li trabbiet, li issawret magħhom li sawruha u sawret lilhom hi wkoll. Imma għandek ukoll il-persuna li qed tirrealizza illi dak in-numru 7 irid isir numru 0 fl-aħħar. U wasal il-moment tagħha wkoll. Jew qed joqrob il-moment tagħha wkoll. Jekk ġaddew 5, jekk ġa telqu 5, it-tnejn l-oħra ma tantx fadlilhom, dik hija sensazzjoni. Għal dik kelma li mużajtx fil-preżentazzjoni tiegħi, bdejt ngħid hemm kelma li qed ingħalliha barra. Imma kif tafu intom meta titgħallem u tirrealizza dak li trid ittejjeb. Importanti ħafna s-sensazzjonijiet fl-esperjenza tal-poezija. It-tifkiriet saru bħal hawnhekk tuża s-similitudnijiet imma tuża sensiela ta' similitudnijiet imma l-funzjoni tagħhom hija metaforika ħafna, ġifieri mhux il-post biex noqogħdu niddiskutu relazzjoni bejn similitudni u l-metafora, imma kemm ngħid li huma qrib ħafna ta' xulxin. Ħafna drabi l-effett huwa simili. Jiġifieri meta ngħid simili jiġifieri illi it-tifkiriet equals tgħidha saru equals ħjut tad-deb. Ora tgħid bħal imma il-bħal veru jekk nimxu ma' dak li jgħidu ħafna teoristi ngħidu speċi li hija inqas qawwija mill-metafora, ma it-tifkiriet huma ħjut tad-deb. Huma ħjut tad-deb. Anki hemm kontradizzjoni fihom dawk il-relazzjoni bejn il-ħjut u d-deb. Naf li sar il-ħin. U allura ħanaddi malaj. Ġifieri dik il-poeżija taqbad dik il-lista li bdejt din il-parti tat-taħdita biha u tapplika għalihom. Tagħmel introduzzjoni tagħha skont il-kriterji li semmejna, tara l-biografija, speċjalment dawk id-dettalji huma l-iktar relevanti, eċċetera. U għaw xi ħaġa tal-aħħar fuq l-effett għax naf li suppost waqaf xi kwarta ilu għad-diskussjoni. Għalija l-kwistjoni tal-effett li jħallu mekkaniżmi letterari hija kwistjoni fundamentali. Diffiċli imma fundamentali.
Sowa, għaliex dan mhux kifet kemm il-darba, dan mhux biss eżerċizzju tal-moħħ, imma huwa eżerċizzju essenzjalment uman le tagħna bħala persuni, bħala individwi li qed naqraw xogħol. Allura x'effetti tiħallu l-elementi li hemm f'din il-poeżija fuqna personalment. Il-kwistjoni mhix biss li tifhem xi trid tgħid biha l-poeżija meta tgħid moħħi bla ma nitolbu itterraq lura fis-snin moddija, jien ma naħsibx li hemm bżonn eżerċizzju intellettwali diffiċli ħafna biex tifhimha dik. Naħseb li huwa iktar importanti u iktar impenjattiv li tara x'inhu l-effett tagħha. Moħħi bla ma nitolbu itterraq lura fis-snin, bħalli kieku f'snin moddija, bħalli kieku moħħi jimxi kontra r-rieda tiegħi, bħalli kieku hemm qasma bejn moħħi u qalbi, bejn moħħi u bejn dak li qed jagħmel moħħi u dak li nixtiequ jien jagħmel. Le il-moħħ li jitterraq waħdu kontra r-rieda tiegħi. Il-kwistjoni hija wkoll xi tfisser għalija, jiġifieri xi nħoss meta naqra din ix-xbija li hija fil-fatt taqida ta' similitudni u metafora, din naħseb dejjem diffiċli għall-istudenti, dejjem diffiċli għalija, għax il-metafori u similitudnijiet kontinwament dejjin ġew xulxin. Xi ġini frasi ma xiex nassoċja, fiex iġġelni naħseb, kun daħħala x'sensazzjonijiet anqal fija. Il-kwistjoni hija wkoll xi tfisser għalija dawn iż-żewġ versi, xi tfissru għalija, xi tfisser għalija din ix-xbija. Xi nħoss ġo fija meta naqra din ix-xbija. Xi ġini frasi ma nafx għalfejn repetejta di. Naħseb li dawn ednihom ftit jew wisq. U dawn huma taqsimiet tal-istudju li għamilt jiena, ta' studju introduttiv li għamilt jiena, ballata qed nilgħab bil-kliem hemmhekk għax għandek l-ewwel fażi tal-karriera poetika tal-Lilian Xeberas li hija kumbattiva ħafna, membru tal-Partit Komunista, tiddeskrivi lilha nfisha verbatim bħala feminista, impenjata fuq kwistjonijiet ta' ġustizzja soċjali u anki fuq kwistjonijiet ta' sessualità. Ma mbagħad għandek l-ordni superjuri tal-ħolqien u snin minsija, ovvjament it-tema li għandna. U dawn huma xi siltiet li jagħtukom indikazzjoni ta' xemm f'dik id-daħla. Wara r-Repubblika huwa l-ktieb tagħha tal-1979 li ħarġet ma' Marja Ovella. Skużawni, feminizmu kellha tiġi effett kbira hemmhekk.